Il-ftaħir tal-oppożizzjoni dwar il-kumpens għall-għoli tal-ħajja bejn 2008 u 2013 mija xejn ħlif konferma ta' kemm kienet problematika iż-żieda fil-prezzijiet taħt amministrazzjoni preċedenti. Stqar dan il-Partit Laburista b'reazzjoni għal konferenza tal-aħbarijiet li fiha Tonio Fenek qal kif tul l-aħħar leġislatura ta' Gvern Nazzjonalista l-għoli tal-ħajja kienet laħqet sa massimu ta' 5 euro fil-ġimgħa. Il-Partit Laburista żied li r-rata tal-għoli tal-ħajja bdiet tittaffa taħt dan il-gvern, fosthom bir-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, l-istabilità fil-prezz tal-fuel, it-tnaqqis fl-income tax, loti tas-servizz ta' childcare b'xejn għal kulħadd, il-proċess ta' refużjoni fuq ħlas fuq it-taxxa ta' reġistrazzjoni tal-karozzi u żieda fl-istipendji fost l-oħrajn. Dan waslu biex illum l-inflazzjoni hija l-inqas waħda fl-aħħar 30 sena. Il-Partit Laburista żied li fil-Gvern se jkompli jifhem u jindirizza r-realtà ta' familji li għadhom qed iħossu l-pressjoni tal-prezzijiet. Dan permezz ta' miżuri li jkomplu jinċentivaw it-tkabbir ekonomiku li jilħaq lil kulħadd. L-istqarrija rimarkat ukoll kif huwa ironiku li tul il-konferenza tal-aħbarijiet Tonio Fenek talab tnaqqis fl-income tax meta fi żmien li kien hu Ministru għall-Finanzi ma żammx kemmtu dwar it-tnaqqis li kien wieħed hu stess. Dan fil-waqt li Fenek u l-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil issa qed jipproponu li tiżdied il-bolla għal ħaddiema u min iħaddem. L-istqarrija temmet tgħid li żieda li jiftakru l-familji taħt l-amministrazzjoni ta' Gvern Nazzjonalista ma kienx dik fl-għajnuna kontra l-għoli tal-ħajja, iżda dik ta' 500 euro fil-ġimgħa iktar li Gvern Nazzjonalista talilu nnifsu minn wara dar il-poplu.